F'pajjiżna u b'mod partikolari il-Belt Kapitali tniżżel fost l-aktar 30 destinazzjoni eċitanti li wieħed għandu jżur skont is-sezzjoni tas-safar fis-sit rinomat tan-National Geographic. Il-Belt Valletta semmiet ma' bliet jew reġuni oħrajn ferm akbar minnha minn 4 kontinenti differenti minn madwar id-dinja fosthom Emilia Romagna fl-Italja, Atacama Desert fiċ-Ċili, Texas fl-Istati Uniti u r-Repubblika tas-Sierra Leone fl-Afrika. Dawn id-destinazzjonijiet u oħrajn il-koll qed ikunu meqjusin bħala postijiet li se jkunu qed jissemmew fix-xena internazzjonali għal xi raġuni jew oħra matul is-sena d-dieħla. Fil-każ tal-Belt Valletta, din ir-raġuni torbot mal-ġbit tal-film Gladiator li wara s-suċċess tal-ewwel film lura fis-sena 2000 il-ġbit tas-sequel tiegħu f'pajjiżna diġà qed jiġbed l-attenzjoni tal-midja internazzjonali. L-artiklu pubblikat minn National Geographic ifaħħar ix-xeni uniċi li kapaċi joffri pajjiżna u li dan il-film partikolari taħt id-direzzjoni tad-direttur famuż Ridley Scott jinsab f'pajjiżna lihom. Dan l-artiklu ma waqafx biss mal-ġbit ta' Gladiator, issa nota wkoll kif il-port il-kbir paxxa lajnejn ukoll film ieħor ta' Ridley Scott bl-isem ta' Napoleon li mistenni joħroġ għal wiri dal-waqt. L-istess artiklu saħaq kif il-Belt Valletta is-sit storiku dinji taħt il-UNESCO u li mhux ta' bxejn jiġbed l-attenzjoni ta' diversi professjonisti fid-dinja tal-films, qal ukoll li l-karatteristiċi ta' pajjiżna jiġbdu wkoll l-attenzjoni ta' persuni oħrajn interessanti li jżuru pajjiżna.